Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg fetaħ uffiċjalment l-attivitajiet tal-festi tal-Miliet li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista għal din is-sena bit-tema Miliet Miegħek. Dan il-villaġġ tal-Miliet mifrux fuq 7 ijiem u matulhom wieħed jista' jsib attivitajiet u attrazzjonijiet għal gostijiet ta' kulħadd. Sal-15 Diċembru dan il-villaġġ se jinkludi spettakli bis-sem ta' diversi kantanti u bands, wirja tal-presepi u żona għat-tfal bil-preżenza ta' Father Christmas. Waqt l-inaugurazzjoni ta' Miliet Miegħek il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg kien akkumpanjat bis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello, numru ta' deputati kif ukoll kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Matul dan l-avveniment il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg xel uffiċjalment id-dwal tal-Miliet mal-faċċata tad-Dar Ċentrali u f'kummenti lil Net News u stieden lill-pubbliku sabiex jattendi għal dan l-avveniment li qed joffri atmosfera mill-isbaħ għal persuni ta' kull età. Kun hawn diversi attivitajiet madwar id-Dar Ċentrali fejn il-fulkrum tagħhom imbagħad ħatkun propju l-maratona il-ħadd li ġej imbagħad ikollna wkoll nhar it-tnejn il-mid-ġurnata tiegħi bħala kap masra li quddiem id-Dar Ċentrali. Dawn huma festi li jaqduna bħala nazzjon li ninsew id-differenzi bejnietna u naraw biss li ngawdu l-xulxin u naraw li nagħmlu aktar ġid u ngħinu l-minu batut. U aħna propju ħanaraw li f'dan il-Miliet kemm jista' jkun nagħmlu aktar ġid u ngħinu l-minu u l-iktar batut fost il-poplu Malti Wawċi kollu. Irridu naraw nazzjon maqut mhux illum biss imma dejjem. Miliet Miegħek jilħaq il-qofol tiegħu il-ħadd u tnejn li ġejjin. Il-ħadd se ssir maratona ġbir ta' fondi bejn nofsinhar u l-11 ta' filgħaxija fuq Net Television u Net FM bid-divertiment jibqa' dej ukoll barra d-Dar Ċentrali. It-tnejn 15 ta' Diċembru imbagħad jaħbad il-mitjum tal-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg u dan se jiġi ċelebrat b'attività tal-massa quddiem id-Dar Ċentrali li se tkun indirizzata minn Elix Borg u li tibda fis-6 ta' filgħaxija.